Irridu naslu fi qbil. Il-kelma ta' raġel se nżomma u se nibqa' b'mod konfidenzjali nitkellem mal-Prim Ministru. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, waqt li kien qed jindirizza l-attività politika qrib tagħkom li saret fil-binja tal-Għażad fil-Belt Valletta. Matul din l-attività il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, kien intervistat mill-editur eżekuttiv tal-Malta Today, Kurt Sansone. Mistoqsi dwar il-ħatra tal-Prim Imħallef Consuelo Xerri Herrera, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li jinsab deċiż sabiex ikompli d-diskussjoni mal-Prim Ministru bilan li flimkien jaslu għal għażla xierqa. Taħaq li l-kariga ta' Prim Imħallef ma tistax issir ballun politiku, minkejja dan araf li jrid jintlaħaq qbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti mingħajr tiżbit tas-saqajn u piki. Intant brabta mal-pożizzjoni ta' jekk Malta għandix tissieħeb mal-Bord tal-Paċi, Alex Borg faħħar lid-deputat tal-Partit Nazzjonalista Mario Da Marco li baqa' jafas lill-Prim Ministru sabiex qabela jkun kostret jiżvela li kellu stedina informali. Madankollu preċiża jgħid li sal-lum ħadd ma għandu idea x'inhuma l-kundizzjonijiet li jinġiebu fuq il-mejda. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li rridu naraw ir-ramifikazzjonijiet legali li ninaqdu mal-Bord tal-Paċi fil-waqt li sostna li bla dubju jistenna li ssir diskussjoni fil-Parlament brabta ma' din il-materja. Tistenna diskussjoni fil-Parlament fuq għadi? Bla dubju, jiena mhux problema li niddiskutu fil-Parlament kif konna komdi li ddiskutejna waqt l-istqarrija ministerjali fejn għamilnu diversi mistoqsijiet, fejn baqa' ħafna mistoqsijiet x'jiġu risposti għaliex aħna fl-aħħar mill-aħħar sissa naqqas nafu x'inidi l-invit informali u x'irrikjedi. Nafu wkoll illi dan hemm fi fenomenali biex tidħol fil-Board of Peace, jiġifieri allura meta kien hawn it-traġedji li ġara l-ġimgħa l-oħra fejn ħafna negozji, ħafna ħaddiema, ħafna familji, ħafna persuni sfaw milquta bil-maltempata, dak miljun intuhom, però mbagħad biex nitlu fil-Board of Peace għandna biljun biex nitlu fih. Dik hija r-realtà, jiġifieri rridu naraw il-prijoritajiet ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li ma jistax jaqbel mal-mod ta' kif il-President tal-Istati Uniti kien qed jitkellem brabta ma' Greenland. Stqar li huwa gburi li huwa Malti u Ewropew u dejjem irridu nibqgħu nissalvagwardjaw il-valuri Ewropej. Aħna llum ninsabu parti minn blokk Ewropew mela ejja nibqgħu nirrispettaw il-valuri li dejjem ħadmu mis-sirietna li ħadem propju Partit Nazzjonalista fil-Gvern biex tħallna fl-Unjoni Ewropea u ma nħallux Gvern Laburista illi xekkel ir-relazzjoni saħħitha li għandna mal-Unjoni Ewropea. Għaliex kieku llum maħniex fl-Unjoni Ewropea, m'għandniex il-Malta li nafu għallum, m'għandniex l-opportunitajiet illi għandna llum, m'għandniex l-investimenti fl-infrastruttura li għandna llum. Brabta ma' surveys tal-Malta Today li qed jixdu li jiddistak bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista naqas, Alex Borg saħaq li huwa determinat li jidħol għall-elezzjoni ġenerali mhux biex inaqqas id-distak imma biex il-Partit Nazzjonalista verament jerġa' jsir partit rebbieħ. Jiena ddieħel u determinat li nidħol l-elezzjoni ġenerali mhux biex innaqqas id-distak imma biex nirbħu l-elezzjoni ġenerali. U dik jiena Kurt minix ħanieqaf sakemm nasal għal dak it-tragward għaliex dawn in-nies li hawn jarawna llum għaċċana biex jaraw pajjiż aħjar, Malta aħjar, nazzjon aħjar, Partit Nazzjonalista aħjar, Partit Nazzjonalista rebbieħ u jien determinat illi dawn in-nies nagħtihom dik it-tama, nagħtihom dik il-fiduċja biex verament ikonna rebħa mhux għall Partit Nazzjonalista imma l-Malta u għawdex tagħna. Fl-istess intervista il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li gvern ġdid nazzjonalista jkompli jsaħħaħ in-niċeġ ekonomiċi ta' pajjiżna kif ukoll isaħħaħ il-pensjonijiet u l-istipendi. Mistoqsi dwar l-immigrazzjoni Alex Borg insista li jeħtieġ labor market study u sostna li gvern ġdid nazzjonalista jippubblika studju sabiex is-sitwazzjoni tal-popolazzjoni tkun trasparenti u ċara għal kulħadd. Finalment huwa sostna li preżentament għaddejja ħidma sabiex il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkollu l-irwol ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament jidħol fl-istatut u jkun hemm elezzjoni interna.